Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Se nofru qudiesa għar-Roħ Rita Camilleri. Npoġġu wkoll l-intenzjonijiet tagħna u ġejna nfaħru l-Alla, nisimgħu x'għandu jgħidilna u nitolbuh għall-grazzi li għandna bżonn. Interessanti l-kelma talla kemm sabiħa llum. L-ewwel waħda San Pawl jikteb lil Timotju. Timotju min kien? San Pawl kull fejn kien imur jippriedka u jdum hemmhekk żmien jifforma komunità imbagħad jikkonsagra isqof. Timotju kien isqof ta' Efesu. Kien raġel tajjeb, qaddiż, infatti l-festa tiegħu f'Jannar. U San Pawl meta siefer minn dak il-post batlu żewġ ittri, waħda minnhom illum se naqrawha. X'jgħidu fiha? It-teħpariri. Assess fuqek innifsek u t-tagħlim li tgħallem. Imbagħad fil-Vanġelu interessanti ħafna. Ġesu id-dinub jobodu, imma l-midneb mhux iħobbu biss, ifittxu biex jireġġu lura li treq tajba. Illum ħan nisimgħu waħda midimba ma tantx kellha fama tajba, bid-dmuħ f'għajnejja marret taħsel ir-riġlejn ta' Ġesu. Ġesu ma keċċijiex kif għall-ħares qatt kont nagħmel jien jew int. Le, ma jkeċċi l-ħadd. Bil-mod iressaq għaleh kien hemm int każa, xarru każa, ħallija taħsillu riġleh, din il-mara ma jafx min hija. U Kristu jgħidilna lilhom u lilna din il-mara inħafrilha ħafna għax ħabbet ħafna. Tagħlim għalija u għalik, nitolbu għal konverżjoni tal-mitinbejn, mhux inkeċċuhom, mhux inbeduhom, imma nresquhom lejn Alla. Ejjew narfu x'nuqqasijiet għamilna. Inti r-raj tajjeb li tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Inti l-missier ta' ħniena bla tarf li taħfer lil-libnek li ntilef li tbiet minnek Kristu ħniena. Inti l-feddej tal-bnedmin kollha mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox, watina li naqduk qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, qis li ħadd ma jmaqdrek għax int żagħżugħ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemmnu fi kliemek u fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Sa ma niġi ħu ħsieb il-qari tal-kotba mqazza, it-twissijiet u t-tagħlim. Tinsiex il-grazzja li għandek fik li kienet mogħtija lilek bis-saħħa tal-kliem tal-profezija u bit-tqejjid tal-idejn tal-presbiteri fuqek. Dawn il-ħwejjeġ ħu ħsiebhom, għati ruħek għalihom biex kulħadd jara li jint miexi l-qudiem. Asses fuqek innifsek fuq it-tagħlim tiegħek. Żomm sħiħ f'dawn il-ħwejjeġ għax jekk tagħmel hekk issalva lilek innifsek u lil dawk li jisimgħuk. Il-kelma tal-mulej. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil deħ ta' min joqgħod fuqhom il-praċetti tiegħu, imwettqa għal dejjem ta' dejjem magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Bat jifdi l-poplu tiegħu
Waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu għaddis u tal-biża' u ismu. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Il-bidu tal-erf u l-biża' tal-mulej. Tassew bil-għaqal kull min jimxi bih għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja, Nubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna il-mulej magħhom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien wieħed mill-Fariżej stiedel lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qagħad għall-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġabet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdej riġleħ, tibki u xxarrablu riġleħ bidmuħa u tixxottahomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġleħ u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk il-Fariżew li stiednu qal bejnu u berruħu. Dan li kien profeta kien ikun jaf min jgħid u x'ingħid il-mara li qiegħda tmissu kien ikun jafa xi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu, x'mun, għandi ħaġa x'ngħidlek. Ejt mallem qallu dak. Tnemm in-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħti 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx. U s-sit ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb x'munu qal jidher li jien dak li ħafirlu iżjed. Ħsibta tajjeb qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal li x'mun. Qed tara lil din il-mara dħalt għandek u ilma l-riġlejja ma tajtniex. Iżda riġlejja xarbitom li bidmuħħa u xxottatom li b'xuxita. Bewsa ma tajtniex. Iżda minn xejn daħlet ma waqfitx dbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma il-kitri riġlejja b'żejti fuq. Għalhekk ngħidlek li d-nubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min inħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qallila d-nubietek maħfura. Dak li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom, dan minhu biex jaħfer id-nubiet ukoll. Iżda Ġesu qal lill-mara, il-fidi tiegħek salvatek, mur bis-sliem. Il-kelma tal-mulej. Ħut Jeżis aħna għadna fis-sema missier twajjeb u għani fil-ħniena li jinseċ mal-umanità storja ta' salvazzjoni u rikonċiljazzjoni. Induru leħ u nitolbuh bil-qalb fil-waqt li ngħidu, mulej, ħares lejn uliedek, mulej. Sabiex il-Knisja tkun għajn ta' maħfra u ħniena ħirġa mill-kustat ta' Kristu msallab, nitolbu. Mulej, ħares lejn uliedek. Sabiex il-bnedmin ma jitraskurawx, jitolbu lill-Alla doni spirituali fil-waqt jiroddulu ħajr għal ġid materjali li jipprovdilhom, nitolbu. Sabiex dawk li qegħdin ibatu iħossuhom maquda ma' Kristu fid-batijietu għas-salvazzjoni tad-dinja. Namlu talba personali, speċjalment għal paċi fid-dinja.
u Alla missier il-qattat li għamilnielek u għatina l-maħfra ta' dnubietna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin, għamel li din l-offerta tal-ħobs u l-inbit tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li ħamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fl-ola tas-smewiet. Għanamlu it-tielet talba ewkaristika. Qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tuħ ix-xems għażula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti tal-ħobs u l-inbit biex ikunu hekk konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, radlek il-ħajr, bierek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom wal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabbru mewtijek mulej, inxannu l-ferq l-għaw. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħna unamlu dan, tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin mitluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu b'radd il-ħajn ofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostlu u l-Martri Glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek għall-Knisja. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq u saħħaħ fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, l-Isqoftana Anton, l-iskwijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik għal-ħajjin. Ilqa bit-tieba it-taltu x-xewqat ta' din-familja li inti ritta tinġabar madwarek, Qader, Missier Ħanin, lillu lidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Għal-mejtin, ħenna għal-ħutna mejtin, u speċjali għal Rita Camilleri u għal dak kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna, nitolbu għal niesna u għal benefatturi ta' dan is-santwarju. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li beħ tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieru li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Induru lejn Missier tagħna tas-sema u bit-talba li għallimna Ġesu nsejħulu ngħidulu Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minuħa għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jekk li l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn nubiedna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien ma' b'dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħeljen dawk li huma mistiedna
għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma waħda.
għax ġie fidejkom il-ktieb anzi l-kodba għax tnejn li fihom it-talb li kienu ħobb San George Preka, verament żbieħ. Żewġ volumi jisimhom Ftuħ il-qalb. Għax jien meta nitlob u int meta titlob tiftaħ qalbek. Il-kodba jisimhom Ftuħ il-qalb. Naħseb dan tal-mużew tixtruhom. Aqrawhom, verament żbieħ it-talb li kienu ħobb San George Preka. Waħda minnhom wara t-qarbin l-aħxen twila fija dit-talba. Ħanejdu l-ewwel vers biss għal darbtejn. Mulej jien għandi bżonnok. Flimkien, mulej jien għandi bżonnok. Darba oħra, mulej jien għandi bżonnok. Nitolbu. Għamel mulej li jid-don tas-sema li rċevejna, jiġifieri l-Ewkaristija, taħdem bil-qawwa tagħha fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu immexxina dejjem Ġesu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tapiru, ġurnata tajba lil kulħadd.